Is-Sibt filgħodu l-Berġa ta' Kastilja ospitat ċerimonja ta' għoti ta' ċertifikati lill-istudenti li attendew għal privat fil-każini tal-Partit Laburista tan-Naxxar u ta' Raħal Ġdid. Il-medja ma kienx mistiedna għal din l-attività tal-Partit Laburista li saret fil-Berġa ta' Kastilja. Iżda dan l-istazzjon ħassu fi dmir li jmur sa fejn tippermettilu l-liġi, jiġifieri fuq it-taraġġ tal-Berġa ta' Kastilja biex jassigura li l-informazzjoni li waslitlu kienet korretta. Jiġifieri li l-Prim Ministru Joseph Muscat kien se juża l-Berġa ta' Kastilja biex jippreżenta ċertifikati dwar lezzjonijiet tal-privat li saru f'żewġ każini politiċi tal-Partit Laburista. Xi ħaġa li kkonfermaħilna l-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo li wkoll kien mistieden għaċ-ċerimonja. Ħassir xi tip ta' attività? X'inhi? Attività ta' ċertifikati li se jingħataw lil dawk li organizzaw b'ġenerożità kbira korsijiet għal dawk li ma jkunux għaddew mill-eżamijiet tas-sekk. U fejn saru l-korsijiet? Korsijiet sa fejn nafin saru wieħed fiċ-Ċentru Laburista tan-Naxxar u l-ieħor fiċ-Ċentru Laburista ta' Raħal Ġdid. Taħseb li hu ġust li attivitajiet li saru f'ambjent nista' ngħidu ta' partit politiku il-ċelebrazzjonijiet jew l-attività tiġi ssir f'Kastilja? Ma nara xi ħażin jekk dik l-attività ma tkunx partiġana. Kieku l-attività tkun partiġana ngħidlek le mhux sewwa. Għal din l-attività minn barra l-istudenti infushom kienu mistiedna l-ġenituri u anke n-nanniet. Iċ-ċertifikati ħajatuna ta' partiċipazzjoni tal-li morna l-privat ħabba tal-O-Levels. Maths u Physics. Fejn sar il-privat għax kien hemm? Laburista ta' Raħal Ġdid, il-Gazin tal-Lejber. Sar tal-Malti, l-Ingliż, il-Mezz, marret tajjeb ħafna tidher. Sta naraw l-marki u l-eżami kif ġej. Fejn saru l-lezzjonijiet? In-Naxxar. Fil-Gazin tal-Lejber. Taw il-Mezz, Physics, English u Malti. Fejn saru l-lezzjonijiet? Xar. Marret tagħmel kors tal-Mezz, il-Kazin u tal-Lejber. Ta' Raħal Ġdid. Maths u Physics. Pruvajna nieħdu kumment ukoll tas-Sindku Laburista ta' Raħal Ġdid Rodrik Spiteri. Naf li hawn attività hawnhekk brabta ma' Raħal Ġdid, tista' tispjega li x'inhi? Min kont sejjer nixtri l-belt hawnhekk ta'. Ma tafx attività u Kastilja brabta ma' Raħal Ġdid? Issa le, thank you. Iżda s-Sindku jidher li 5 minuti wara induna li rid jattendi għal din iċ-ċerimonja għaliex der dieħel il-Berġa ta' Kastilja. Ħin minnhom uffiċjal tal-Gvern ħareġ barra l-Berġa ta' Kastilja biex jafża lill-ġenituri li nġabru barra biex ma jagħtunix kummenti. Din hija attività edukattiva. X'tip ta' attività hi? Interessanti l-fatt li mhux kulħadd kien mistieden bl-istess mod għal din iċ-ċerimonja. Kien hemm min ingħata karta waqt il-lezzjonijiet tal-privat, iżda kien hemm min lanqas invit marċieva, iżda ġew infurmati biss bil-fom. Kif ġejtu mistiedna l-attività? Din l-attività biex jagħtuhom iċ-ċertifikati għalulhom il-privat stess u jagħtuhom iċ-ċertifikati llum. Mill-privat li Raħal Ġdid tawna karta biex inkunu mistiedni. Għax nawtuna l-invit. Il-privat isser għalinna li il-Prim Ministru stidilna biex jitina xi ċertifikat personalment. Min-naħa tiegħu Evarist Bartolo irċieva l-istedina b'telefonata. L-inviti ħarġu mill-partit jew mill-naħa tal-Gvern? Ma nafx ngħidlek għax jien rċevejt wieħed jien biex nattendi. Kieku naf ngħidlek. Rċevejt taf tgħidli. Lemma jiena nkun irċevejt telefonata biex dal-ħin niġi Kastilja. Kieku xi ħaġa bil-miktub ngħidlek mhix xi ħaġa ta' barra minna. Qabel Joseph Muscat sar Prim Ministru din iċ-ċerimonja kienet issir fil-każini rispettivi. Issa, iżda li Joseph Muscat sar Prim Ministru, l-istess ċerimonja tal-Partit Laburista saret fil-Berġa ta' Kastilja.